tkun traċedja jekk nitilfu s-settur tal-bidja għaliex il-bidwi huwa ambaxxatur ambjentali li jipprovdi il-prodott lokali. Dan qalet d-deputat nazzjonalista Rebecca Borch waqt konferenza tal-aħbarijiet li ġiet indirizzata wkoll mid-deputat nazzjonalista Tony Bezzina u l-Whip nazzjonalista Robert Kutajjar. Id-deputat nazzjonalista Tony Bezzina qal il-Partit Nazzjonalista se jippreżenta 5 emendi rigward l-abbozz tal-liġi fuq il-qbiela. Dawn l-emendi jinkludu definizzjoni ċara ta' raba li se tinkludi wkoll fejn irabbu n-naħal kif ukoll strutturi agrikoli fosthom irtsiet tal-annimali. Qed irresqu emenda wkoll illi meta jkun valwat razzett residenzjali ta' bdiewa wieħed jara li ma parti qed tintuża għar-residenza u li ma parti tkun qiegħda tintuża bħala għal-użu bħala struttura agrikola biex iżomm l-għodda jew inkella makkinarju relatat mal-agrikoltura. Huwa qal il-Partit Nazzjonalista organizza diversi laqgħat ta' konsultazzjoni mal-bdiewa sabiex dawn l-emendi verament itejbu il-kwalità tal-ħajja tal-bdiewa. Min-naħa tagħha deputat Nazzjonalista Rebecca Borch qalet li f'dan l-abbozz kien hemm nuqqasijiet, dan fil-waqt li tkellmet fuq l-importanza li għandha tingħata lill-bdiewa għaliex il-bidwi huwa ambaxxatur ambjentali. Hija tkellmet dwar l-emenda li l-bdiewa jingħataw għajnuna finanzjarja. Kull sieda fil-kera li din il-liġi qed tipproponi hija ta' piż kbir fuq il-bdiewa. Kellna kerjiet baxxi ta' 5 euros, 10 euros u ħajjolaw b'mod sostanzjali. Allura waħda mill-emendi hija li tingħata għajnuna finanzjarja biex tittaffa minn dan il-piż fiż-żieda tal-kera tar-raba. Naħseb din hija waħda mill-emendi importanti biex il-bdiewa vera ikomplu jagħmlu il-provista tal-ikel tagħhom għalina bħala konsumaturi in ġenerali. Id-deputat nazzjonalista Robert Kutajjar qal li l-erba' il-Partit Nazzjonalista se jippreżenta l-emendi quddiem il-Kumitat tal-Abbozzi u jittamaw li l-Gvern jilqa' dawn l-emendi u jkunu inklużi f'dan l-abbozz. Għada wara nofsinhar meta ser ikun qed jiltaqa' l-Kumitat tal-Abbozzi biex tiġi ffinalizzata wkoll dan l-abbozz, aħna nistennew u nittamaw lill-Gvern illi jagħti każ dak illi mhux biss qed inresqu l-Oppożizzjoni f'isem il-bdiewa. Għada ser inkunu allura il-voċi tal-bidwi tar-raħħal Malti, imma nittamaw illi il-Gvern permezz tal-Ministru konċernat għada jilqa' dawn il-proposti u jiġu allura inklużi fl-abbozz tal-liġi. Giulia Falzon għal Net News.